Il-ġimgħa filgħodu twaqqfet The Malta Children's Association Network. Fil-fatt 13 l-organizzazzjoni li jaħdmu viċin ma' tfal ingħaqdu flimkien f'netwerk wieħed biex iservi ta' vuċi ewlenija tfal u biex jiżgura li d-drittijiet tagħhom jiġu mħadna fil-liġi. Kienet idea xprunata mill-President Emeritu Mari-Louise Colejro Prega u qed tiġi stabbilita biex tippromuovi trawwem u tappoġġja drittijiet ta' tfal u mekkaniżmi ta' parteċipazzjoni ta' tfal f'pajjiżna. F'indirizz li għamlet Colejro Prega spjegat li dan huwa l-ewwel netwerk ta' dan it-tip f'Malta. Nemmen li ser jiftaħ possibilitajiet ġodda għall-implementazzjoni effettiva ta' drittijiet ta' tfal fil-livell lokali, qalet il-President Emeritu. In-netwerk qed ilaqqa numru ta' organizzazzjonijiet li l-interess prinċipali tagħhom huwa l-ġid ta' tfal. In-netwerk mistenni wkoll jagħti iktar viżibilità lejn fehem aħjar ta' drittijiet ta' tfal u jassigura li t-tfal isiru verament kontributuri għas-soċjetà tagħna kif jistħoq ilhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.